25 student li jistudjaw l-inġinerija fil-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST se jaraw l-istudju tagħhom mejjun b'apparat u għajnuna mill-industrija. Dan hekk kif tnediet l-iskema ta' scholarship bl-isem Industry on Campus għal studenti li qed jistudjaw l-inġinerija ta' sistemi ta' arja kondizzjonata u refriġerazzjoni. Id-direttur tal-Istitut Inġinerija u Trasport Stephen Sammut saħaq kif din l-iskema se tara li l-istudenti mhux biss ikollhom it-tagħlim tagħhom li jimxi id fit mal-industrija, iżda għandhom is-serħan tal-moħħ li kull student li jlesti l-istudju tiegħu b'suċċess għandu impjieg jistennieh. Din l-iskema permezz anke tal-partners tagħna industrijali l-ACIA ħankunu qegħdin noffru l-istudenti tagħna sponsorship u garanzija ta' xogħol. Plus hekk ukoll l-assoċjazzjoni qed tipprovdi l-MCAST b'ekwipaġġament li qed jintuża mill-istudenti fit-taħriġ tagħhom. Il-President tal-ACIA, Oliver Brownrigg, qal li dawn l-iskemi mhumiex biss pożittivi għall-istudenti iżda wkoll għall-industrija. Ħassejna bżonn kbir biex l-industrija tingħaqad ħalli bekk inkunu nistgħu jkollna vuċi waħda mal-awtoritajiet ikkonċernati biex nagħmlu platforms aħjar għall-istudenti u għall-industrija biex bekk nkunu nistgħu insibu u nsolvu d-diffikultajiet u challenges li għandna bħalissa biex naqdu l-klijentela tagħna. Il-Prinċipal James Calleja qal li din hija l-filosofija tal-kulleġġ li qed timmira li tħaddam b'mod sħiħ il-prinċipju li t-tagħlim jimxi id fit mad-dinja tax-xogħol u l-bżonnijiet tal-industrija. Għal kif din l-iskema se tkun mudell tajjeb li fuqha tinbena s-sistema edukattiva ta' setturi differenti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolost qal kif l-istudenti rridu nofrulhom sistema edukattiva li tagħtihom opportunità jsolvu problemi realistiċi li jkunu utli fuq il-post tax-xogħol. Saħaq l-iskemi bħal dawn jawguraw tajjeb għal dan il-għan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.